Fit-tmiem l-14 leġislatura li matula Dr. Angelo Farrugia serva bħala Speaker tal-Kamra tad-Deputati u qal li l-akbar kisba li jħossu gburi biha hija l-awtonomija tal-Parlament Malti. Għalli din inkisbet permezz ta' riformi kostituzzjonali li daħlu fis-seħħ fl-2017 u bl-implementazzjoni tal-għad dwar is-servizz parlamentari. F'kummenti lil TVM News waqt it-tnedija tal-pubblikazzjoni 7 Ġunju, il-leħen tal-poplu, Dr. Farrugia qal li riforma kienet kruċjali biex il-Parlament jikseb indipendenza amministrattiva u finanzjarja sjaħa mill-Gvern u mill-Eżekuttiv. L-iktar momenti li jena ħassejtni verament onorati hija meta innexxieli illi fil-2017 il-Parlament isir kompletament autonomu. Ma jkollu l-ebda influenza mill-Eżekuttiv. Għalli fil-kompetenza tiegħu bħala speaker fuq livell personali assista u tfal mill-quta u mġarba mill-imrar tal-gwerra biex jerġgħu jingħaqdu mal-familji tagħhom. L-iktar ħaġa li kienet ngħidulek emozzjonata li jiena ħassejt bħala speaker tal-Kamra hija meta kellu rwol fejn semmejta fid-diskors tiegħi tal-lum illi ċertu tfal li mħabba l-gwerra dinjeta tagħhom tintilef u għall-inqas kellni funzjoni parlamentari li nara li dawn jerġgħu jingħaqdu mal-familji tagħhom. Waqt it-tnedija tal-pubblikazzjoni 7 Ġunju l-leħen tal-poplu l-Speaker elenka kif il-ġrajja storika mhijiex biss tifkir annwali, iżda kapitlu ħaj fil-kuxjenza nazzjonali li qal ifakkar is-sagrifiċċju, il-kuraġġ u l-għajta tal-poplu Malti għall-ġustizzja, għad-dinjità u għal-rappreżentanza aktar ġusta. Għal il-pubblikazzjoni tiġbor fiha diskorsi kommemorativi tas-7 Ġunju bejn l-2013 u l-2025 isservi bħala xhieda tal-mod kif il-Parlament sena wara sena komplejati ġieħ lil dan il-mument kruċjali fl-istorja kostituzzjonali u demokratika ta' Malta. Billi mhux biss issellem l-erba' vittmi: Carmelo Abela, Giuseppe Bajada, Manuel Attard u Enzo Dyer. Iżda li l-poplu Malti li bata u talab li leħnu jinstema'. Dr. Farrugia semmijat li l-Parlament għandu dmir li mhux biss jilleġisla, iżda li jħares il-memorja storika tal-pajjiż, jagħtiha l-ġieħ li jixirqilha fil-waqt li jgħaddiha u jikkomunika lil ġenerazzjonijiet futuri.